Najdu, però soluzzjoni ma najdu għaqat. Jew għax m'għandniex, jew għax ma rridux nkunu kontabbli. Il-kelliem għall-ekonomija tal-Partit Nazzjonalista Ivan J. Bartolo ħareġ b'attakk aħrax fuq inizjattivi tal-Gvern maħsuba biex jgħinu lin-nies. Saħansitra qal li l-ftehim li żied il-paga minima kien xi ħaġa li belaw għan-negozjanti. Bħalma skontu belaw iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Għalhekk tenna li wieħed ma jista' jippretendi xejn mingħand in-negozjanti. Bartolo għamel dawn id-dikjarazzjonijiet fl-Isla meta tkellem qabel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Mela n-negozjant bda l-budget għadu kemm bela 1281 kola. Għadu kemm bela x'inhi għajduli il-minimum wage. Dan l-argument użah bħala bażi biex attakka inizjattiva mill-Ministru għall-Ekonomija li qed jitkellem ma' importaturi u sidien ta' supermarkets ewlenin biex il-Gvern ikollu stampa reali tas-sitwazzjoni u eventwalment jittieħdu l-miżuri li hemm bżonn, imma għal Bartolo dan mhux aċċettabbli. L-Onorevoli Silvio Xkembri qed iħabbad bid-bib, qed jitkellem man negozjanti li jimportaw l-ikel. Għalfej, għax qed jieħu inizjattiva biex jara kif se jraħħas il-ħajja. Ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu ara x'ħadd tagħmel ħadd raħħas il-prezzijiet. Mela waqt li kollox qed jola qed ngħidulu raħħas il-prezzijiet. Dawn id-dikjarazzjonijiet saru fl-istess ħin li għajnuniet li l-Gvern jagħti f'setturi kruċjali bħal dak tal-enerġija, inkluż lin-negozji, l-Oppożizzjoni titkellem kontra tagħhom u tgħid li mhumiex sostenibbli. Għalih is-soluzzjoni hija l-Partit Nazzjonalista iżda li Ivan Bartolo l-Oppożizzjoni qed taħdem kontra monstru. Però qed naħdmu kontra mostru, m'hemmx dubju li qed naħdmu kontra mostru. U fil-waqt li l-Gvern se jaħlu mostru, għalli għalih kien kastik jisma' d-diskors tal-Prim Ministru fir-replika tal-Baġit. Jiena kontem, ovvjament, jiena li dak kastik li tagħmel satejn tisma' l-qrit kastik. Min kliemu joġbu iktar id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap jinħanaq kull darba li jkollu ċans jitkellem. U l-ħadd filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni reġa' nħanaq jattakka dak kollu li jagħmel il-Gvern filwaqt li reġa' żbalja fuq il-fatti bażiċi dwar l-edukazzjoni bħal kemm huma s-salarji tal-ħaddiema u kemm hemm studenti fil-klassi. U wkoll tkellem dwar iż-żieda li għandhom jingħataw l-għalliema u semma li din iż-żieda għandha tingħata wkoll għax l-għalliema huma kostretti li jsifru fil-high season. L-edukatur meta jmur biex jieħu vaganza isib il-high season dejjem. Tkellmet ukoll il-kandidat għall Parlament Ewropew Louisen Pulis li fl-aħħar tad-diskors lin-nazzjonalisti qaltilhom hekk. Jiena għamilt reżumé jekk ikollna niddiskutu ġurnata ma servinix u wara dan il-qrid kollu u forsi ħadd ieħor jgħid negattività insaqsu x'inhu il-perm ta' dan kollu.